Fuq il-blog tiegħu id-deputat nazzjonalista Franco De Bono żvela kif Claudio Grech, wieħed mill-kandidati l-ġodda approvati mill-Partit Nazzjonalista, lura fl-1996 kien instab ħati mill-qorti li ffalsifika karta tal-identità tal-Pulizija. Minkejja li kien instab ħati ta' dan ir-reat, Claudio Grech kien impjegat bħala segretarju privat fil-Ministeru ta' Ostingat u eventwalment inħatar chairman tal-Aġenzija Mita li żomm informazzjoni konfidenzjali fuq il-Maltin u l-Awċin. Mistoqsi x'passi se jkun qed jieħu fil-konfront ta' Claudio Grech wara dak li żvela Franco De Bono, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi ma wegibx. Prim Ministru ħatiħu azzjoni kontra Claudio Grech wara dak li qal De Bono. Prim Ministru ħatiħu azzjoni kontra Claudio Grech wara dak li qal De Bono. Mitlub jgħid għaliex kontra Franco De Bono ħa azzjoni iżda kontra Claudio Grech ma ħax, Lawrence Gonzi wieġeb li huwa kien qiegħed f'okkażjoni li fiha kien qed jiċċelebra investiment u saħaq li jippretendi li kulħadd jiffoka fuq dan il-fatt. Prim Ministru, għal xiex kontra Franco De Bono ħadd azzjoni u kontra Claudio Grech le? Biex niċċelebraw okkażjoni sabiħa ta' investiment ta' 31 miljun u nippretendi li kulħadd jikkonċentra fuq l-attività. U risposta d-domanda tiegħek? Mhuwiex biss Lawrence Gonzi li qed iżomm sieket quddiem l-akkużi u d-dikjarazzjonijiet serji li qed jagħmel fuq il-blog tiegħu Franco De Bono, iżda anke l-Ministru l-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista.